طيب هلا توقتيني قاري مهوت من لتتلا بوستلي كابيكلو 17 تافو اللي لابوستو باولو ماتول الملسير تيو زار دفرسي بليت غريغي وفلاسيا منور وامك بريت كالفانجيلو وستابلشا دفرسي كنالية سانسيترا مارا تاني البلت كابيتالي عادة سالو تال غريتشيا و ħanna rawx ġara f'din il-belt importanti. Għat 17, ħanibdew naqraw minn vers 15. Issa dawk li skortaw lil Pawlu wasluh sa Ateni u wara li rċivew kmand tal Sila u Timotju sabiex jiġi għandu kemm jista' jkun malajr telu. Issa waqt li Pawlu kien qed jistennihom f'Ateni l-ispirtu tiegħu kien provokat fih u josserva kif il-belt kienet mimlija blidoli. Għalhekk irraġuna fis-sinagoga mal-Lut u mal-ġentili riverenti u fis-suq kuljum ma' dawk li kienu jinzertaw preżenti. U xuħud ukoll mill-filosofi epikurej u stoiċi tħattu miegħu. U xuħud qalu x'irid jgħid tal-ablabi. Oħrajn irrimarkaw jidher li hu xandar ta' divinitajiet barranin għax kien qed jippritkalhom il-Ġesù u r-Reżurrezzjoni. U qabduh ġabuh fl-Arjopagu u qalu nistgħu nkunu nafu x'inhu dat-tagħlim ġdid magħdud minnek. Għax qed iġġibilna xi innovazzjonijiet strambi f'widnejna. Rridu mela nkunu nafu x'tixtieq tfisser bihom. Issa l-Atenjani kollha u l-barranin residenti hemm ma jqattgħu ħinhom f'xejn aktar ħlief jew jgħidu xi ħaġa inkella jisimgħu l-ideat l-aktar reċenti. U Pawlu wieqaf f'nofs l-Arjopagu qal: Irġiel Atenjani, nara f'kullu rispett kemm intom estremament reliġjużi. Għax kif għaddejt u osservajt l-oġġetti tal-qima tagħkom sibt saħansitra mitbaħ jew artal li fuqu kien hemm din l-iskrizzjoni lil Alla mhux magħruf. Dak mela li tqimu bla ma tafuh, dan jien inxandarulkom. Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija, billi dan hu sit is-sema u l-art ma jammarx f'santwarji magħmulin bl-idejn, lanqas mhu moqdi bidejn umani. Bħalli kieku jonsu xi ħaġa. La darba hu n-nifsu jagħti lkulħadd il-ħajja u n-nifs u kollox. U minn bniedem wieħed għamel kull ġens tal-bnedmin biex jagħmlu fuq wiċċ l-art kollha billi ddetermina żminijiet assenjati għalihom u l-konfini tal-amara tagħhom. Ħalli jfittxu l-Alla jekk forsi teftfu madwaru għalih u jsibuh. Għalkemm mhux bogħod minn kull wieħed minna. Għax fih ngħixu u aħna imċaqilqa u neżistu. Bħalma saħansitra xi ħud mill-poeti tagħkom stess qalu għax aħna wkoll nislu. Għalhekk billi aħna nisel Alla ma jmissniex nissupponu li l-enti divin u bħaddeb jew fidda jew ħaġra. Xbija iffurmata bl-arti u l-ħsieb tal-bniedem. Għalhekk, wara li ma tax każ it-tali żminijiet tal-injoranza għalissa jikkmanda lil bnedmin kollha kullum kien biex jintmu. Għax ifissa jum li fih għandu jiġġudika d-dinja bil-ġustizzja bi bniedem li appunta u ta' dan forna prova l-kulħadd bil-qajmu mill-imwiet. Issa ma li semgħu dan dwar ir-Reżurrezzjoni tal-mejtin xi wħud tmassħru bih. Imma oħrajn qalu se nisimgħuk dwar dan darb'oħra. Hekk Pawlu ħareġ minn nofshom. Imma xi rġiel inaqdu miegħu u emnu li fosthom kien hemm Dionisju l-Arjopagita u mara jisimha Damari u oħrajn magħhom. Amen. Xi snin ilu kont Ateni, proprjament fil-post fejn kien l-Apostu Pawlu, l-Arjopagu, l-Olja ta' Marte, u għammek l-lum ġurnata waqfu din il-lapita kbira, enormi, b'dan il-diskors tijaw dil-prietka li xandar propjament dak il-post. Edha bil-Grek, u turisti li kienu għaddejjin, baqgħu għaddejjin, għassja jafu xlaqatom, pero jina u koll ħadd ritratt magħha din il-oqrajta bil-Grek, kienet esperjenza sabiħa. Għalija, dik il-lapida bil-prietka ta' Pawlu kienet li żed ħaġa importanti f'Ateni. Definittivament, li żed ħaġa importanti.
Il-turisti kienu ektar jimpurtom kif ħajtelaw l-olja li twassalhom għal l-Akropoli fejn hemmhekk kien hemm għatem il-fdalijiet ta' ħafna tempji pagani magnifiċenti mibnin bi-stili li jaxquk. Frattant, ma tistax ma tħossx id-dwejja meta tkun hemm fuq u tajt possibbli dawn l-Atenjani l-aktar nies bravi l-elit tal-imperu Grek possibbli dan jastu biex jagħmlu illi jispiċċaw jadduraw għall-lat folozz u jagħtuhom qima. Pawlu ma kienx pluralista, ma kienx dak it-tip ta' bniedem li intom għandkom ir-reliġjon tagħkom u jien għandi tiegħi u ejja wlidu bidejn xulxin. Le, meta kien hemmhekk ħass l-ispirtu tiegħu imqanqal provokat. Ma setax jibqa' sieked meta ra il-sitwazzjoni patetika, sitwazzjoni traġika ta' nies li jgħoddu li nfushom borrif niftakru li fateni. L-isem ta' Ateni kien marbut mal-aqwa filosofi Griegi, Sokrate, Platun, Aristotele. U għexiren ta' filosofi oħra illi xi darba oħra żaru Ateni u ħallew l-impatt tagħhom hemmhekk. Paolo kien provokat meta ra kif il-belt kienet mimlija, kienet miżawda blidoli. L-insult ultimu għal Alla l-ħaj. Alla l-ħanaqna fuq xbija tiegħu, nispiċċaw nagħmlu għallat fuq xbija tagħna. U għallu kollox, kollox bil-maqlub. Kollox bil-maqlub. Li ħanamlu dal-ħodu huwa permezz ta' katina ta' mistoqsijiet, mistoqsijiet importanti, kollha kemm aħna nsaqsu mistoqsijiet. U kultant ħafna il-mistoqsijiet tagħna huma trivjali ma jgħoddu xejn. Stajt ma saqsejthomx, daqshekk ma tgħallem xejn. Però ħanisiltu ftit mistoqsijiet maġġuri, mistoqsijiet pivotali għal ħajja tagħna. U naħseb jiena l-ewwel mistoqsija illi tiġi quddiemna hija hemm xi ħadd ta' bil-ħaq jeżisti Alla. Pawl ma kellux dubju, infatti beda ikellimhom u kien diġà beda jingaġġa f'konverżazzjonijiet u dialogu kemm fis-sinagoga ma wkoll fil-pjazzetz u fis-swieq tagħhom ma kull min indenja ruħu li jisma' Pawlu beda jxandrilhom. Fl-aħħar dejjaqhom qalulu isma' qed tixxandrilna affarijiet ġodda. Daqat ma smajna bihom Ġesu u r-Resurrezzjoni, dawn huma l-lat ġodda lina, forsi nżiduhom mal-allat li għandna diġà, għajdilna x'inhuma dawn l-allat ġodda tiegħek. U Pawlu ovvjament ħadd fl-okkażjoni u nistgħu nimmaġinaw qiegħed ikellem udjenza mhux ta' nies ħmir, imma il-krema tal-krema tal-Atenjani. Okkażjoni sabiħa, Pawlu beda mill-bidunet, beda biex jgħidilhom illi huma jinsabu fiż-żball u jien appuntu ġejt biex nxandrilkom Alla l-veru. Difatti, għalilhom ironikament intom tant għandkom allat illi fis-superstizzjoni tagħkom bżajtu li tħallu xi ħadd minnhom barra. U allura għamlu artal u t-tabella tiegħu kienet lill-Alla mhux magħruf, iddedikat lill-Alla mhux magħruf. U Pawlu allaċċja ma dak il-ħsieb u qalilhom propjament intom tirrikonoxxuh dan Alla u intom stess qed intajdu ma tafux dan jien ġejt inxandarulkom. Alla li huwa il-ħalliq tas-sema u l-art, Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija billi huwa sit is-sema u l-art. Beda mill-bidunet. Beda mill-bidunet. Il-Puritan Newcomen jgħid li l-bnedmin jista' jkollhom tagħrif dwar Alla bis-smieħ tal-widna. U frattant ma jkunux mitla tiegħu ta' bil-ħaq. U jista' jkun li dawn in-nies jinsabu għaw fostna tal-ħodu. Jiena ma nafx qalbkom, ma nafx xinja relazzjoni, ma nistax naħlef għalikom bil-mati, però jista' jkun li jkun hawn nies faċilment illi semgħu dwar Alla però m'għandhom ebda relazzjoni vitali magħhom. Pawlu qalhom jiena ġejt biex nxandrilkom il-dan Alla ħaj u veru.
Allora din hija l-meraviglja, hemm xi ħadd iva. U dan Alla nistgħu nsiru nafuh. Nistgħu nsiru nafuh. Din hija l-meraviglja. Din hija l-fatt grandjuż qudiemna. Illi avolja forsi bħalissa nħossu li mhux vera nafu lil Alla. Qed nipprova qiegħed imma fil-qalb ta' qalbi naf illi mhux vera għandi relazzjoni tajba m'Alla. Wistin ta' ippona kien iħossu hekk. Avolja kellu ommu Kristjana Monika fil-ġoventù tiegħu meta kien għadu żagħżugħ sa 30 sena għex ħajja imħarbta, ħajja laxxiva, ħajja ta' immoralità. Bil-mati kien poġġut. Kellu tifel barra żwieġ. U fejn der kollox impossibbli li dan il-ġuvni brillanti, skular tal-prima klassi kien. Li xi darba jista' jsir jafu lill-Alla. Frattant Wistin ara fil-Alla. Għara fil-Alla. Aktar tard kiteb l-ikbar avventura i meta tfittex il-Alla. U l-oħla kisba umana meta ssibu. U din hija l-possibilità ta' kull wieħed u waħda minna. Nistgħu ninsertaw bħal dak il-raġel li qiegħed jaħrad fil-għalqa u fid-daqqa u l-ħin is-sikka tal-moħrid tiegħu teħillu ma' xi ħaġa qiebsa. U darb il-kurzita ifittex. Ifanna fil-ħamrija u jsib mhux blata jsib teżor. Ġnan ma kienx qed ifittex teżor. U frattant sabu teżor. Imma għal ħafna minna, speċjalment kif imrobbijin f'dan il-pajjiż, il-Alla rridu nsibuh bħal jew aħjar is-saltna tal-Alla rridu nsibuha bħal dak il-merkant li għalkemm kellu ħafna ġojjelli u kellu ħafna diamanti u kellu ħafna ħaġar prezzjuż. Frattant riet ifittex u jsib dik il-ħaġra prezzjuża fenomenali. U x'ġar meta saba? Kien lest li bih kull ma jkollu sabiex ikun jista' jixtri u jakkwista lil nifsu dik il-perla sabiħa. Ġifieri sew jekk forsi s-saltna tal-Alla tikkonfrontana ħabta u sabta. U sew jekk forsi rridu nfittxuha bil-paċenzja, bis-sabar, bil-perseveranza, Ġesu jgħid li t-tnejn huma modi validi kif infittxu ħalli nsiru nafuh lil dan Alla. Ma nibqgħux inqimu mal-artal ta' Alla mhux magħruf. Alla jkun magħruf minna u saħan sitra narfuh bħala missierna. Tien mistoqsija, hemm Alla iva. Għanna kuntat miegħu jew hu għandu kuntat magħna, din mistoqsija importanti. Għax ħafna nies Alla huwa tant imbiegħed, tant huwa irrelevanti, tant m'għandniex għalfejn naħsbu dwaru, u tant għandi inkwiet u saram u problemi u ostakli fil-ħajja, li m'għandix ċans għal Alla. U Alla prattikament qas jimpurtaħ minni. Din għal attitudni ta' ħafna nies. Attitudni traġika il għaliex nafu li Alla ta' bil-ħaq juri lilu nnifsu. X'għajt l-Apostlu Pawlu? Alla li jagħmel id-dinja u kull ma fija. Ħares lejn l-univers. Xemx il-qamar id-dinja tagħna bil-ġmiel, bl-splendur kollu tagħha. U tara x'tip ta' Alla, Alla ta' erf li ma bħalu. Alla ta' omnipotenza. Alla li mhix xejn ħalaq ismew itu l-art. Alla juri lilu nnifsu aktar minn hekk Alla jitkellem. Alla qiegħed ikellimna qed jikkomunika magħna. Wara li ma tax każ it-tali żminijiet tal-injoranza, Alla issa għal Pawlu 2000 sen ilu, Alla issa jikkmanda lil bnedmin kollha kullum kien mhux biss fateni, mhux biss fil-bliet Griegi, f'kull pajjiż, f'kull ġens għal popli kollha. Qed jikkmanda lil bnedmin kollha kullum kien biex jilbu. Alla jitkellem magħna u Alla huwa wkoll viċin tagħna. Għalkemm aħna inħossuh imbiegħed Alla huwa ta' bil-ħaq viċin tagħna. Alla ħalaq l-umanità ħalli ifittxuh jekk forsi itteftfu madwarhom għalih u jsibuh. L-istampa hija waħda ta' nies
omja illi biex isibu triq, isibu triq b'diffikultà. Il-għaliex, il-għaliex kif se naraw aktar qudiem ġara xi ħaġa. Daħal id-dnub, id-dnub li jagħmina spiritwalment, id-dnub illi ħajjarna nżommu l-bot minn Alla. Għalhekk mistoqsi oħra li tajb insaqsu hija kif inhu Alla? Kif inhu Alla? U biex ikollna tweġiba adekwata jgħidu naqraw il-Bibja kollha. Għaliex il-Bibja hija r-rivelazzjoni ta' Alla Trinità, Alla li huwa wieħed u frattant jeżisti fi tliet persuni, l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Però importanti ngħidu li għalluha personali. Alla mhux sempliċement forza astratta. Huwa personali. Li nistgħu aħna nirrelataw miegħu. Xi ħaġa tal-aġeb. Alla huwa spiritu. Ġi tippretendix li ħa taraħ b'dawn l-għajnejn. Huwa spiritu. Alla huwa etern. Vera? M'għandux bidu. Kwalunkwe ħaġa oħra, kwalunkwe ħlej oħra għandha bidu. Alla m'għandux bidu. Li hija xi ħaġa anke jekk inħarsu lejn il-kosmos ta' madwarna, inkun qegħdin ngħidu assurdità jekk ngħidu li ġi mix-xejn. Għax ix-xejn ma jipproduċix xi ħaġa, vera? Hija xi ħaġa kontra r-raġuni. Però tagħmel sens ħafna. Jekk ngħidu li hemm Alla etern, wieħed mill-attributi tiegħu hija l-eternità, ġifieri m'għandux bidu. Alla huwa infinit f'kull sens, tajjeb infinit fl-imħabba, infinit fit-tjieba, infinit fil-erf, infinit ukoll fiż-żmien, u allura m'għandux bidu. U dan Alla ġab fl-eżistenza kull ma jeżisti. Fil-bidu Alla ħal isma' tagħmel sens għalina. Hija aktar aċċettabbli għal min għandu moħħ biex jaħseb mhux vera. Alla huwa wkoll indipendenti. Tidux għalikom, Alla m'għandux bżonna. Aħna għandna bżonn lill-Alla. Alla ħalaqna dipendenti fuqu. U meta aħna ħtarna li nkunu indipendenti minnu, ġibna l-mewt fuqna nfusna. Għax Alla huwa s-sors ta' kull ħajja. Vers 25 jgħidilna li Alla mhux moqgħod bl-idejn umani bħalli kieku jonqsu xi ħaġa. Ara ma taħsibx li meta tiġi l-Knisja biex tagħti qima lill-Alla qed tagħtih xi ħaġa. Tifhem? Dik hija l-barka tiegħek. Dik hija għall-avvant spiritwali tiegħek, għall-lena u l-feliċità tiegħek. Alla jberikna aħna u nqimuh. Alla m'għandux bżonna, huwa indipendenti, Alla huwa qaddis, wis aktar mill immaġinaw. Jekk nuri karta bajda, tgħid li di bajda, però mbagħad inġiblek karta oħra li diġa tkun aktar bajda minnha tgħid lele mhux bajda mela. Alla huwa wis qaddis biex ħares jew japprova il-ħażen. Alla huwa ġust. Alla huwa wkoll sofran. Ta' bil-ħaq sultan illi kollox kulħadd huwa taħt it-reġija u l-gvern għaref tiegħu. Anke x-xitan. Alla sofran. Alla huwa omnipotenti. Dan huwa Alla illi tippreżentana l-Iskrittura mqazza. Frattant, tgħidli ma kif l-aħjar mod kif insinna fil-Alla? Kun għaf lill-Ibnu Ġesu Kristu. L-ikbar pjaċir nistgħu nagħmlu nfusna naqbdu wieħed mill-Vanġeli li ma trid inti. L-erba huma tajbin. L-erba huma eċċellenti. U hemmhekk tiltaqa' ma' Ġesu. U meta tara l-Ġesu qed tara lill-Alla. Min jara lili? Jara l-missier li batni. L-aħjar mod kif insiru nafu kif inhu Alla. Però mbagħad mistoqsija oħra hija min jien? Għad saqsejtu għad il-mistoqsija, min jien? Min jien? Jien minix int. U inti m'intix l-oħra. Għandna il-kol kemm aħna l-individwalità tagħna, għandna l-identità tagħna, frattant għandna ħafna affarijiet komuni flimkien, vera, il-kol kemm aħna għandna ġisem. Min jien?
Wer aħna il-kol kem aħna maħlu in fi ġbijat Alla. Verita tan sabiħa min si għallum il-ġurnata. Alla met għamilna, għamilna fċertu sens nixbħuħ. Nixbħuħ. Bar għamilna u kol taħt il-liġi tijaw. Taħt il-liġi tijaw. Alla ma ħalaqx il-ladamu għallu għamil li tritu li fettillek. Li taħ liġi. Taħ liġi miktuba f'qalbu, taħ liġi u kol biex ma jikolx mis-sġra tan-nofs, tat-tarif, tat-tajjeb u tal-ħażin. U għalla ħlaqna u kol dipendenti fuq. Vers 20 jgħidilna għaliex aħna fih ngħixu u aħna mċaqilqa u neżistu. Bħalma saħan sitra xhud mill-poeti tagħkom stess qalu għax aħna wkoll innisel t'Alla. Aħna ġejjin mingħand Alla. Aħna m'aħniex kombinazzjoni, m'aħniex aċċident kosmiku. M'aħniex tlaqqieħ ta' fortuna ma' xorti. Aħna ġejjin mingħand Alla. Il-firma t'Alla hija fuqna. Fekru Ġesu x'qal lin-nies ippruvaw jaqbduh iħallsux ta' xi hawnhekk biex ikun jistgħu jakkużawh. Meta ġabulu d-denarju, allura x'bija ta' mina fuq dad-denar allura ta' Ċesri, għalilhom mela għatu lill-Ċesri dak li huwa ta' Ċesri. Imma l-Al dak li hu t'Alla għatuh lill-Alla. Indirettament qed jgħidilhom intom għandkom x'bija t'Alla fuqkom. Alla stampa x'bija tiegħu fuqkom. Mela intom t'Alla. Il-flus huma ta' Ċesri għatu għomlu, imma intom fuskom t'Alla. U dinna sabina l-aħjar tweġiba għal min jien? Jien t'Alla. Jien t'Alla. Frattant, il-mistoqsija li jmissi għax xmar żmerġ. Xmar żmerġ. Ma nixtiekomx taħsbu dwar konfuskom bħalli kieku għandi d-data ta' twelid ħajkolli d-data tal-mewt. Aħna parti minn umanità. U l-umanità ġiet minn x'imkien. Alla beda l-umanità. Beda l-umanità bil-ħalaq raġel, mit-trab tal-art, nefaħlu fim nifsejhu taħ nifs tal-ħajja. Adam, Adam. Vers 26 jgħidilna u minn bniedem wieħed għamel kull ġens tal-bnedmin biex jagħmlu fuq l-art kollha. Wara eluf ta' snin dal-bniedem wieħed li Alla ħalaqlu sieħ baħal miegħu Eva, tajjeb irriproduċew, kellhom it-trabi u trabi kellhom it-trabi sakemm l-art kollha eventwalment bdiet tiġi okkupata mill-bnedmin u titqassam skont it-reġija t'Alla f'pajjiżi differenti, pajjiżi kbar, pajjiżi żgħar bħal huma Malta, tajjeb Alla iqassam il-ġnus u jagħtihom l-artijiet u joħdilhom l-artijiet meta joġob lilu. L-istorja umana hija l-istorja t'Alla. Alla qiegħed jidderieġi. X'mar żmerġ allura Adam ir-ras rappreżentattiv tal-umanità kollha ma baqax fil-patt m'Alla. U din hija traċedja umana. Alla għamel patt miegħu tajjeb tista' tiekol u tgawdi minn kull ħaġa ftajtek, però biex turi l-lealtà tiegħek lejja, tikolx mis-siġra tan-nofs. U Adam kisar il-patt. Hemmhekk dbiet minn Alla u allura aħna issa discendenti tiegħu wkoll nagħmlu bħalma jagħmlu. Adam ħarab minn Alla, Alla ma rifittxu u għallu fejn inti? Għallu stħajt minnek bżajt, ħbejt fil-faxxina tas-siġar, għallu mela x'għamilt? Għallu jaqgħu kelt mis-siġra tan-nofs. Għalhekk qed ipprova joħroġlu stqarrija tal-ħtija tiegħu. Il-bniedem ħarab minn Alla fil-bidu u għadu jaħrab minnu sallum. Sallum. Tantu hekk illi llum it-tarif ta' Alla veru huwa tant ħajdu hekk skars. Illa għaliex il-bniedem ma jaħmlux il-Alla veru. Xi idea dwaru li kapaċi jaċċetta, ok. Imma il-bniedem jippreferi jagħmel Alla għalih innifsu bħalma għamlu l-Atenjani fuq l-Akropoli. Ħajkollhom eluf ta' allat ma jimpurtax, però huma allat maniġibbli, allat li kapaċi nġorrhom u mpoġġihom fejn rridu huma ma jindaħlulix. Alla l-ħaj jindaħlilna għax aħna tiegħu.
Li ġara l-lum huwa li jekk għandek tużżana nies u tam tpoġġilhom qamat quddiem għajnejhom u dawn qatt maltaqgħu ma' l-jumfant, u tihom il-jumfant, u kul ħadd jibda jmissu dal-jumfant, ħajkollok tnax il-tweġiba differenti. X'qegħdin tmissu, well, wieħed qed imissu dembu. Qed imiss ħabel jgħidlek, vera? Lieħor jaqbad ma saqajh, qed imiss kolonna. Lieħor qed imisslu żaq, qed inħoss ballun kbir. Lieħor mislu l-mnieħru, well, qed inħoss katusa. U tibnibgħu sejrin hekk. Għaliex diversità ta' opinjonijiet fuq Alla minħabba l-għama tal-bniedem. Alla ma jridx, il-bniedem ma jridx li jiltaqa' u jsir jaf il-Alla veru. Frattant Alla ifittax lilna. U din hija t-tama tagħna. Din hija t-tama tagħna. C.S. Lewis jgħid il-ġrajja umana, isimgħu għadi, il-ġrajja umana hija l-istorja twila. U terribli tal-bniedem li jipprova jsib xi ħaġa flok Alla illi tagħmlu kuntent. Dik hija r-realtà. Qed ifittxu elf oġġett, elf ħaġa oħra basta mhux Alla. Biex min għalihom isiru kuntenti. X'mar żmerġ daħal id-dnub. Ma d-dnub huwa serju. Jekk titkellmu man-nies. Naraw kemm għalihom id-dnub hija xi ħaġa. Kemm tmur erra l-qassis trabilta xejn, vera, u qisu qatt ma ġara xejn. Id-dnub huwa serjissimu. Id-dnub huwa serjissimu. Aħna imniġsin, aħna ħatin, aħna sfidanti kontra Alla l-ħaj. Id-dnub jagħmilna idolatri. Verse 20 jgħidilna billi aħna nisel Alla ma jmissniex nissupponu. L-lenti divin ġifiri Alla huwa bħad deb jew fidda jew ħaġar ġbija formata bl-arti u l-ħsib tal-bniedem. Frattant naraw pajjiż sħaħ illi jagħmlu xbijat minn quxa li anfushom u jgħidu dawn huma l-allat tagħna. Dawn huma l-allat tagħna. Mil il-bot minn għaw statwa ta' Alla Trinità minn għalihom. X'għaru każa, x'dawa, x'faħx. Illi tasal biex min għalik tagħmel rappreżentazzjoni ta' Alla li huwa infinit, Alla li qiegħed fuq iċ-ċirku tal-art. Alla li smewiet u l-art ma jesgħux. Bir-raġuni d-dnub huwa serju ilha għaliex jagħmilna ignoranti spiritwalment. Well, nistgħu nivvintaw computers u nitalgħu fuq il-qamar u nagħmlu ħafna bravuri umani u x'vera. Però d-dnub jibqa' jagħmina. Paul jgħid Alla ma tax każ it-tali żminijiet tal-ignoranza fejn m'hemmx it-tarif tal-Vanġelu, Alla jiddikjara dak il-persuna jew dak l-istat jew dak il-poplu bħala poplu ignorant. Poplu ignorant. F'din il-qagħda allura, mistoqsi oħra, fejn se jrid minnhom? Fejn se jrid minnhom? Jekk Alla poġġiena hawnhekk, tajjeb, u qegħdin ngħixu. Fejn se jrid minnhom? Minnha kien Billy Graham li qal kulħadd l-istorja l-istess. Twelit, batija, mewt. Frattant, hemm loophole. M'hemmx ta' fejn tkun twelit, tbatija, mewt. Hemm ħelsien. Però jekk nibqgħu kif aħna bħalma qal Ġesu lill-Lut li opponewh, għallhom jekk intom ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom. Xi tfisser tmut fid-dnubietek? Bil-Malti pur tmur l-infern. L-infern huwa fatwali, huwa finali, u iva. Iva, fil-fema tal-Alla huwa fair. Qatt 17:31. Alla fissa jum li fih għandu jiġġudika d-dinja bil-ġustizzja tiegħu. Bil-ġustizzja tiegħu. Alla ma jistax jinxtara. Ma jistax ibrajbjah. Skont hemm ilek, irrodlok lura.
Allura, f'din il-qada, għal-bnedmin li ma jafux il-Alla, l-infern u għatmien taħħom. Martin Luther King jgħid ma niddejjaqx bit-tajjir tal-edewa. Niftakar biss fis-silenzju ta' ħbiebi. Għal fejn qed ngħid hekk? Martin Luther King qed jiddispjaċih li n-nies li suppost ġieldu miegħu għall-emanċipazzjoni u l-liberazzjoni tas-Suwed fl-Amerika baqgħu siegta. Mela mhux vera kienu jħobbhom l-Suwed? U qal niftakru biss fis-silenzju ta' ħbiebna. U ma nkunx verament ħabib tagħkom jekk jiena nagħtilkom dil-verità waħħaxija. Ġesù illi kien majjar bħala ħabib tal-Pubblikani u tal-Medinbin tkellem dwar l-infern. Kien jemmen fl-infern. Li kieku riet jipromovi il-popolarità tiegħu. U forsi jimmira għal ħafna aktar nies miegħu. Ma kien isemmi xejn dwar l-infern. Għaliex għal ħafna nies l-infern huwa skandlu. Huwa skandlu. Bertrand Russell, il-filosofu Ingliż tas-seklu ieħor, għamin, skolar tal-prima klassi. Kiteb essay u semmieh Why I'm Not a Christian. U waħda mir-raġunijiet ewlenin li ta' għala ma kienx Kristjan, kienet propjament din, because Jesus Christ believed in hell. Għal minix Kristjan, għax Ġesu Kristu kien jemmen fl-infern. Bertrand Russell illi qara l-Vanġeli ovvjament. Għall-inqas kien onest biżejjed biex jammet tixxieda x'talim tagħna Ġesu Kristu. Illi ta' bil-ħaq hemm infern nar ma jintefix fejn id-duda tagħhom ma tmux u na ma tmux u nar ma jintefix. Jintefgħu fid-dlamijiet ta' barra fejn ikun il-biki u t-taħżiż ta' snin mi qalu ta' diskors. Ġesu Kristu. Ġesu Kristu. Mela għaliex insibu dan l-atteġġiment popolari kontra l-infern? L-infern huwa mit u ħrafa. Ma għadniex ngħixu fi żminijiet medjevali? Meta n-nies l-assessin joqgħod jibbeżżawna bl-infern biex jħallu l-proprjetà tagħhom. Weh, tista' tabbuża bil-verità tal-infern. Tista' tabbuża bil-verità tal-infern. Però ma jfissirx il-verità tal-infern allura għandek taħbija. Jekk mar titqajjimni fi tlieta folodu, in-nar, in-nar tibda tajat. U ninduna li għamlit li practical joke għax kien l-ewwel ta' April. Naħseb jiena m'għandux pjaċir bija. M'għandux pjaċir bija. Però, jekk tqajjimni dak l-aċċettament kollu, u vera nara li l-ċina ħadet in-nar ma nafx kif ma ħadet in-nar, nibqa' nafula għall-omri. Vera ewla. Ħadd ma jgħos bit-teddit. Speċjalment ikun teddit fals. Imma meta jiena ngħidek jew inwissik dwar xi ħaġa vera. Mbagħad tkun taf li vera, kellu raġun. Għalhekk Ġesù sejħulu t-teologu tal-infern. Il-għaliex il-pronunzji u d-dikrazzjoni l-aktar qawwija dwar l-infern ħarġu minn fuq. Ħarġu minn fommu li huwa l-verità. U li huwa l-verità. U li ġi fid-dinja biex jixa ta' l-verità. U naġa' saqsi allura għal fejn dal-atteġġiment negattiv dwar l-infern. Ovvja, għax il-midinbin aktar jimpurtahom il-kumdeta tagħhom milli mill-ġustizzja tal-Alla. Waħda. Huma aktar assorbiti fihom infushom milli tinteressahom il-glorja u l-qdusija tal-Alla. Huma kontra l-infern għax ma jirrealizzawx il-gravità terribbli tad-dnub. U jħossu li jekk jeżist infern huwa proprjament id-destin li ħabhom. Jinnegaw sewa magħruf u jpartu l-verità ma' gidba għax hekk jaqblilhom. Vera? Għal darb oħra id-dnub jagħmik. Id-dnub ma jħallikx tirraġuni.
jemnu li jek jeżisti Alla, Alla jietem biex nużawħ. U allura l-idea ta' infern li Alla jixħat il-nar, jixħat il-mitlufa fl-infern, di tmur totalment kontra l-idea ta' Alla. Illa xalla, ħallu saħ, metta diħra xie operazzjoni l-isptar, u ma nafxiex xan uħroċ għaw sħiħ. Illa l-annu saħ, metta għandit tifel diħra ħajamil l-metzek. Illa l-annu saħ, metta l-aeroplan jibda iżid fil-veloċità tiegħu u dal-waqt ħansib ruħi bejn sama u ilma. Luteru għal in-nies mitlufa jridu jużaw il-Alla. Immaġina però, immaġina raġel miż-żewġ mara u dik il-mara jużaw. Jużaw. Ma rridx nitkellem ċar, ma jużaw biex jaqla l-flus minna. X'ħaqqu dak ir-raġel? U l-nies mitlufa illi ħsiebhom biex jużaw il-Alla, kif jista' jkun illi Alla ma jkunx iddiżonorat minnhom u jkun insultat minnhom? Għandna bimagħti ngħidu test m'għaliex xi ħadd taż-żejt u n-nies, meta jkollok ne. Alla huwa l-ħajja tagħna. U dawk li jippreferu jgħixu mingħajr Alla, Alla jikkonfermhom f'dik il-bluha tagħhom. In-nies jridu jużaw il-Alla. Jidu jizaw biex jamilom ferħanin, dawa ħagħa, biex jamilom b-saxħitom, u biex jamilom sinjuri. Hemm xi ħaġa oħra? Dawku huma tlieta. U din il-pesta, din il-marda, daħlet anke fi knejjes evanġeliċi. Ħan hemmhekk f'Alla, ħan ipprova nobdieħ biex jagħmel is-Sinjur. Biex iżommni b'saħħti, Alla mhux hekk. Alla huwa wisq ikbar minn hekk. U m'inti x'għalmu int kif għandu jitratta miegħek. Allora l-idea tal-infern hija totalment kontradittorja għal dak tip ta' nies. Totalment kontradittorja. Frattant ir-realtà tal-infern tibqa'. In-nies jippruvaw jillapazzaw. Jippruvaw jirranġaw. Jirranġaw xturhom. U għallhom mistoqsija hija r-reliġjon tgħin, għax in-nies idur għar-reliġjon. Dwar għar-reliġjon. Pawlu jgħid, ir-ġiela Tinjani nara f'kull rispett kemm intom estremament reliġjużi. Qed iħares lejn l-artali u x'bijat tal-Alla. Għallhom intom veru, veru reliġjużi. Tista' taqliba wkoll superstizzjużi. Ir-reġjon tgħin huwa r-reġjon ivvintata mill-bniedem mhux tal-li ma tgħinx tal-li tkompli tarqek aktar u aktar. X'tipproduċi r-reliġjon? Araw fil-Knisja Kattolika Rumana x'ipproduċix ir-reliġjon fl-Inkwiżizzjoni, il-Kruċjati. Ir-reliġjon toħroġ l-ar mill-bniedem, l-ar. L-invidja, l-mibeda, l-ġelożija, r-rivalità. Vera? M'aħniex kontra r-reliġjon tal-Alla. Li qiegħda fl-iskrittura mqazza. Ir-reliġjon mhux biss ma ssalvakx la tibdillek in-natura tiegħek u lanqas tissodisfa lill-Alla. Hemm soluzzjoni allura. Hemm soluzzjoni. Din hija mistoqsija kruċjali oħra. Iva. Iva. U di soluzzjoni Alla nnifsu jagħtilna f'Ibnu Ġesu Kristu. Jidu nikkonsidraw il-ħajja perfetta, il-mirakli u s-sakrifiċċju ta' sidna Ġesu Kristu. Għalhekk għadtilkom għamlu pjaċir li konfuskom, qabdu Vanġelu u qrawh, ibdew iffamiljarizzaw ruhkom ma' Ġesu ta' Nazaret. Minu Ġesu ta' Nazaret? Xi klejm jagħleh innifsu? Well, Josh McDowell, apologista Amerikan, apologista huwa wieħed li jispjega u jiddefendi l-fidi Kristjan. Għandna bżonn dan nies. Josh McDowell wieħed minnhom. Jgħid għaliex l-ismijiet ta' Budda, Muhammed u Konfuċju ma joffendux lin-nies. Għax dawn ma jikklejmjawx li huma Alla, iżda Ġesu hekk saħaq li hu nnifsu Alla. Għaliex l-isem ta' Ġesu ta' Nazaret jqanqal tant oppożizzjoni għax in-nies jifmuh x'qal għalih innifsu. Jifmuh. Oswald Sanders jirraġuna hekk. U ma tistax marqa biex miegħu. Kieku Ġesu mhuwiex Alla,
memx kristjanizmu u aħna l-imuħ maħna xejn ħlief idolaturi. Mil-banda l-oħra la darba u għalla, dawk li jgħidu li hu sempliċement bniedem tajjeb, jew mqar l-aħjar fost il-bnedmin, huma bidgħaja. Jerġa' ktar serjament, kiek mhuwiex Alla, allura hu midaj fis-sens ħieħ tal-kelma. Kiek mhuwiex Alla, lanqas biss huwa bniedem tajjeb. Ma tistax tgħid Ġesu bħal fundaturi tar-reliġjoni l-oħra huwa tajjeb. Meta hu nnifsu klejmja li huwa bien Alla, hu li minħabba dik il-klejm kien ikkundannata għall-mewt. Mis-Sanedrin u minn Pilatu. Tkun trid tgħawweġha sew l-Iskrittura Mqazza biex tikkonkludi li Ġesu Nazzarenu mhuwiex li bent Alla. Jew aħjar li mhuwiex divin, li mhuwiex etern, li mhuwiex omnipreżenti. Narawh jaħfir id-nubiet. L-Iskrittura tgħid li bih inħolqu smewitu l-art. Fil-bidu kien il-kelma, l-kelma kien Alla, l-kelma kien Alla. Ma tistax taħrabhom dan l-affarijiet. Għalhekk Pascal jgħid Ġesu huwa dak Alla. Li nistgħu naffiċinawh bla gburija u numiljaw runa quddiemu bla disprament. Din hija s-soluzzjoni ta' Alla. Li nirkorru għan Ġesu Kristu. Nirkorru għan Ġesu Kristu. U jsir għalina l-ankra tas-salvazzjoni tagħna. Jsir għalina l-uniku tama tagħna fi żmien u fl-eternità. Semmejna l-Wistin ftit ilu. Wistin qed jivvjaġġa u jipprova jsib il-kuntentizza parti minn Alla u mill-Afrika ta' fuq mar-Ruma u spiċċa Milan l-Italja naħa ta' fuq u hemmhekk iltaqa' ma' predikatur famuż, Ambroġ ta' Milan, da qed ngħidlu 300 sena wara li mietu l-Apostli. Fadem il-pritik tiegħu Ambroġ jgħid hekk ara, meta nsemmu l-erf qed nitkellmu dwar Kristu. Meta nsemmu l-virtu qed nitkellmu dwar Kristu. Meta nsemmu l-ġustizzja qed nitkellmu dwar Kristu. Meta nsemmu s-sliem qed nitkellmu dwar Kristu. Meta nsemmu l-verità u l-ħajja u l-fidwa qed nitkellmu dwar Kristu. Kristu huwa dak li mhux biss jagħmel jagħtina sens għal ħajjitna, imma li jagħtina l-ħajja meta m'għandniex. Jagħtina l-ħajja. Ma setax jagħtina l-ħajja bil-ħajja tiegħu. Rid ikun hemm tpattija għad-dnub. Rid ikun hemm riparazzjoni. Dalgħodu qrajna li Alla ma jħallix lil ħatja mhux ikkastigati. Il-kastik rid ikun moti. Rid ikun moti u għalhekk is-salib. Mis-soċjetà tagħna għaliex is-salib? Għaliex fuq Ġesu refa d-dnub tagħna. Ġesu ħa minn fuqna d-dnubiet ta' dawk li jemnu fih. U ġarru mu fuq nifsu. Ġesu sar is-sostitut tagħna. Ġesu sar is-sostitut tagħna. Għalhekk aħna nsejħu is-salvatur tagħna. John Owen, teologu Ingliż tas-seklu 17, jgħid naqlan ta' Alla qaddis u ġust kien li jsalva l-Knisja tiegħu iżda dnubhom ma setax ma jkunx ikkastigat. Allura kien neċessarju li l-kastik għal dak id-dnub ikun trasferit minn dawk li kien ħaqulhom iżda ma setawx jissapportuh għal dak li ma kienx ħaqulu iżda kien kapaċi jissapportih. Fimtuha? Jiġifieri jien personalment kien ħaq nil-kastik. Perku Alla kkastiga lili. Kont nintemm. Posti kien ikun fl-infern. Ma dik mis-salvazzjoni. U allura rrid ikun xi ħadd ieħor li jaġixxi għan-nom tiegħi. Hemmu is-sostitut Ġesu Kristu. Illi seta' jieħu fuq il-kastik li ma kienx tiegħu, ma kienx ħaqulu, jieħu l-kastik ta' ħaddu fuq innifsu għax hu seta' jissapportih dak il-kastik. Ta' bil-ħaq miet fuq is-salib ma wara tliet tiegħim x'ġara. Kristu ħareġ trionfanti mill-qabar. Dan huwa propjament il-Vanġelu. Ġesu sar ir-ras rappreżentattiv ta' razza ġdida. Adam waqqana fir-rovina, Pawlu jgħid Alla għamel minn bniedem wieħed
il-ġnus kollha tal-art ħriġna minnu, imma lissa qed joħloq ħolqien ġdid permezz ta' Adam, it-tieni Adam. Anzi, l-aħħar Adam, l-aħħar Adam. L-aħħar Adam, razza ġdida fi Kristu Ġesu. Ġesu irnexxielu, irnexxielu jirbaħna għalih innifsu appuntu bil-mewt tiegħu, bil-fidwa, bil-prezz imħallas sabiex lil-sira tad-dnub ikunu liberati. Xi ħadd qal li l-Mastudaxxa ta' Nazaret biss kien kapaċi jibni pont bejn il-midna u għalla biċtejn għoda. Xi waħda din hux. Forsi mhux taf xejn li kien Mastudaxxa. Tħarreġ fis-sena mhux biss biex jagħmel banketti u l-mwejjed vera xogħol umli, xogħol umli. Imma biċtejn injama. Ħadem pont li jaqat il-bnida malla, li jaqat l-art ma' s-sema. Ġesu l-Nathaniel għallu, għallu intom għattaraw għieċ, għajw għieċ ikbar minn daw. Għattaraw l-anġli talla tilejn u nezlin fuq bin il-bnida. Dik il-vizjoni li raġa kop, met kien maħrub minn xuħ, waqaf bil-lejl, għabat blata u raqat bħala mħadda, raqat fuqa, u kellu dil-ħolma. Tattaraġ, li għat l-art ma' s-sema, u l-anġ li talla nizlejnu, ġesu għallom jienu dak it-taraġ. Ħadd iżjed. Għaqqat li l-alla mal-bnida, mir-rikonċiljazzjoni li aħna niftaħru biha. Għamilna ħbieb malla. Tassew ruħi tistrih bisfalla, rajna dal-għodu ġvera. Alla li profdina salvatur. Wara kif nista' nsalva, personalment kif nista' nsalva? Mistoqsija importantissima din. Indem. Pawli għajdhom il-Latinjani, vers 30, alla se jikkmanda l-bnet minn kollha kullimkien biex jindmu. Ibdel ħsiebek. Ibdel ħsiebek. Tibqax tgħix fil-fantasija, tibqax tgħid li m'hemmx infern, tibqax tgħid li alla prattikament se jsalva l-kulħadd b'xi mod jew ieħor. Tibqax tgħid id-dnub mhux serju. Ibdel ħsiebek. Ġib il-ħsibiet tiegħek in line konformi jaqblu mal-kelma tal-Alla. Hemm f'Ġesu Kristu, afta fih, afta fih. Il-profeta mibgħut mis-sema biex jgħaddilna l-klien tal-ħajja. Is-sultan li kapaċi jikklejmjak għalik kien għalih innifsu u jipproteġik u jwaslek fis-saltna eterna tiegħu. Il-qasis il-kbir li b'offerta waħda mal-perfetti għal daw il-dawk li ma mqazza. Dan huwa Ġesu illi Pawli jgħidilna kull min jemmen fih ma jirex bil-mistija, ma jkunx diżappuntat. Emmen, afda fih, afda fih. Hemm żewġ tipi ta' boloħ fid-dinja. Dawk li jafdaw f'kulħadd u dak li ma jafdaw il-ħadd. Jekk tafda f'kulħadd vera bibqiblaħ, vera ċuċċ, għax ħajtqu bik in-nies. Imma ma tafda l-ħadd ukoll inti baħna. F'xi ħadd tittafda. Nafu għaddu fija fina nfusna, nafu għaddu aħna dajfa. Għandna bżonn xi ħadd, xi ħadd kompetenti u xi ħadd kwalifikat biex ta' bil-ħaq jaqlana minn din l-ispira illi sibna ruħna fija, mwaqqajn fija. Giuseppe fl-ispira, tafaħ fl-ispira, bir vojt ma setax joħroġ waħdu rrit xi ħadd illi tellgħu li tellu minna. Mhux vera. Indem u emmen. Allora ninnutaw kif il-Vanġelu jiddomanda deċiżjoni minn għandna. Irridu niddeċidu. Irridu niddeċidu llum qabel għada. Pawlu wara l-pritka din il-pritka luqa jgħidilna x'kienet ir-reazzjoni tan-nies. Xi wħud bdew jitmassru bih, bdew iwaqgħu ħaċċajt. Ir-reżurrezzjoni għalihom kienet idea stramba ħafna. Għax għal-jom il-ġisem kien il-ħabs tar-ruħ u meta mmutu għal-jom kienet ir-ruħ tiġi liberata. Ba' Pawlu għal-jom li Alla għajjem il-kulħadd mill-mewt. Artiklu deċiżiv tal-fidi tagħna. Allura bdew jitmassru bih. Però mkien hemm oħra qalulu se nisimgħu dwar dan darba oħra kellhom bżonn aktar informazzjoni. Okej. Jekk għandek bżonn aktar informazzjoni, ibqa' fiċċu lil Alla.
titazzinx imma, titazzinx. Jekk hemm bżonn tarax X Factor il-lejla. Qabad l-iskrittur b'daqra l-Vanġelu ta' Marku. Vera? Prioritajiet l-aħwa. Prioritajiet. Però kien hemm oħrajn li ngħaqdu ma' Pawlu emnu fosthom Dionisju u Damari. Tista' tkun bħal wieħed minnhom jew bħal Dionisju jew bħal Damari li emnu. Illi għarfu għarberf mod li l-om is-sema illi dinja triq illi rrid nimxi fija. Importanti li jekk aħna la darba aħna nemnu fih rridu nistqarruh, rridu nuru x'aħna u ta' min aħna. Rridu nistqarruh. Rridu nistqarruh. Ġesu qal min jistqarr lili quddiem il-bnedmin jien ukoll nistqarru quddiem l-anġli tal-Alla. Jekk ta' bilħaq narfuh il-Ġesu bħala il-feddej tagħna, bħala l-liberatur tagħna, ejjew ngħidu il-ħaddieħor li aħna tiegħu. U naf, naf bliema ħniena u rebaħni għalih innifsu. Amen. Amen.